Nilqakom għal dan l-aġġornament tal-aħbarijiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat meta kienet jindirizza laqgħa pubblika organizzata mill-Professur Edward Cicluna dwar il-kriżi fiż-żona euro, għalli għada fil-Kunsill Ewropew il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għandu jipproteġi l-interessi tal-poplu Malti. Dan għaliex id-deċiżjonijiet li ser jittieħdu ser iħallu impatt fuq il-ġenerazzjoni sħiħa. Il-kumpanija Norveġiża Sargas irreaġixxiet għad-dikjarazzjonijiet skorretti li qed isiru dwar l-impjant propost minnha għal pajjiżna. Sargas tat garanzija li bil-proġett tagħha l-prezz tal-elettriku f'Malta ikun nofs ta' dak li huwa llum. Dan it-tnaqqis huwa kkonfermat minn studju li għamlet Lene Malta mas-Sargas din is-sena stess. L-aħħar sigħat seħħew 3 inċidenti ta' traffiku. Raġel ta' 27 sena mill-Kalkara qed jissilet għal ħajtu wara li sofra ġrieħi serji fil-Milsa u weġġa f'inċident ta' traffiku fi triq tal-Lejber f'Haz-Zabbar. Għal-ħabta tas-sija ta' dalgħodu 3 persuni waqgħu il-baħar bil-karozza li kienu fiha. L-inċident seħħ fl-akwati magħrufa bħala l-Fossa tal-Belt, ma l-Pulizija marret fuq il-post sabu li 3 persuni fuq il-blat u ttieħdu l-isptar għall-kura, iżda mhumiex fil-periklu tal-mewt. Wara nofsinhar mara ta' madwar 30 sena minn taslima kellha tinħareġ mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili wara li nqabdet f'karozza f'ħabta f'Kennedy Grove. Il-mara ttieħdet l-isptar għall-kura. 12 soldat tal-Forzi Armati ta' Malta nataw midalja tunur wara li ħadu sehem fil-missjoni Atlanta. Din kienet operazzjoni kontra l-piraterija fl-ibħra tas-Somalja u saret b'mod konġunt bejn il-Forzi Maltin u dawk tal-Qawwa Navali Olandiża. Il-Koalizzjoni għad-Drittijiet tal-Annimali qed tipprotesta kontra l-preżenza taċ-ċirklu tal-annimali f'pajjiżna. Fi protesta simbolika li organizzat mal-ftuħ taċ-ċirklu, il-Koalizzjoni appellat lill-Gvern biex jieħu l-passi meħtieġa. Lejliet summit kruċjali sabiex tiġi salvata l-munita euro, il-Bank Ċentrali Ewropew ħabbar tnaqqis ieħor fir-rata tal-interessi. Ir-rata issa tniżlet għal 1%. Iż-żewġ kooperattivi tas-sajd ingħaqdu fi front wieħed sabiex isemmaw leħinhom dwar il-problemi li mhux jingħataw widen mill-Gvern. Wara l-problemi fil-qbiet tat-ton, issa qed jaffaċċjaw theddida fil-qbiet tal-pixxi spat. One News miġdid magħkom fil-bulettin tal-aħbarijiet tas-7:30 ta' filgħaxija.